Ma nafx jekk il-programm twaqqaf sabiex ipoġġu sarima maħalqi, imma jekk dan hu l-każ mhux se jirnexxielhom u nissuġġerilhom lanqas biss jippruvaw. Kliem Pepi Azzopardi, preżentatur ta' Xarabank, il-programm televiżiv li fl-aħħar jiem twaqqaf mill-Istazzjon Nazzjonali wara 23 sena ta' xandir. Għamluha biex b'xi mod ineħħuli l-poter biex nitkellem kontra l-inġustizzji, kontra l-korruzzjoni, kontra l-affarijiet illi dejjem tkellim dwarhom kien fil-gvern għandhom żball kbir. Kont nagħmelek, għadni nagħmelek u ħadd u xejn mhux se jwaqqafni. Jew b'xi mod jipprova jixtrini jew jpoġġi xi karotta biex nieqaf nagħmelek. Jinsewa fil-fatt nissuġġerilhom naqas jippruvaw. F'intervista waqt il-programm Magħkom, Pepi Azzopardi qal li ma jafx għal xiex twaqqaf il-programm. Qal li fin-negozjati ma' tmexxija tal-PBS dwar diversi programmi li tipproduċi l-kumpanija li Pepi jagħmel parti minnha huma kienu informati li Xarabank ma jriduhx aktar. Dan minkejja li l-aħħar sħarriġ tal-Awtorità tax-Xandir inqas minn xahar ilu ikkonferma li Xarabank hu l-aktar programm segwit minn fost il-programmi kollha u l-istazzjonijiet kollha. Mistoqsi dwar jekk hux se jkompli Xarabank, Azzopardi wieġeb li għalissa mhux se jieħu deċiżjoni għalkemm meta kien qed iwieġeb mistoqsija oħra u semma li l-internet joffri alternattiva stazzjonijiet tat-televiżjoni fejn ukoll tista' tilħaq udjenzi kbar. Kompla li l-informazzjoni hija dritt tal-pubbliku u l-medja ifid-dmir tistaqsi u tikxef dak li qed jinħeba. L-informazzjoni għal poter u aħna bħala ċittadini għandna dritt li nkunu informati. U il-medja għandha dmir illi tinformana, il-medja għandha dmir li tfittex illi issib dak li verament ġara jew dak li qed jippruvaw jaħbu. U naħseb aħna bħala ċittadini għandna nibqgħu ninsistu li nsiru nafu u li ma narjenawx ruħna imma nieħdu azzjoni. Pepi Azzopardi jittama li programmi oħrajn isegwu fuq il-passi ta' Xarabank li tul is-snin mijiet ta' persuni li kienu qed jgħaddu minn xi diffikultà jew oħra f'ħajjithom, kemm direttament meta wassal l-istorja ta' individwi kif ukoll permezz ta' diversi programmi li fihom inġabru miljuni b'risq għaqdiet li jaħdmu f'diversi oqsma biex jgħinu lil min qed ibati. Fuq livell personali, Pepi Azzopardi qal li għaddej minn emozzjonijiet imħalta fuq naħa sensazzjoni ta' ċertu mistrieħ li m'għandux aktar l-istress li tella programm ta' kull nhar ta' ġimgħa, iżda dan ma jħassarx il-weġa li l-programm twaqqaf kisa ħubieret.